Xi darba toħroġ il-verità kollha. Jiddispjaċini immens ta' dak li għamiltilha, però issa wasal il-mument li tkunu tafu kollox dwar min kien involut magħna. Dawn kienu l-kliem li lisnu l-aħwa De Giorgio ftit wara li ammettew li kienu huma li qatlu lil Daphne Caruana Galizia. Huma kienu qed indirizzaw lill-familja ta' Caruana Galizia kif ukoll l-avukati li kienu qed jirrappreżentawhom f'dan il-każ. F'mument minnhom Alfred De Giorgio qam minn fuq il-wheelchair u indirizza lill-avukat Jason Azzopardi u lir-raġel ta' Daphne Peter Caruana Galizia. Kien hawn fejn qalilhom li wasal il-mument li jkunu jafu kollox dwar kulħadd, dwar min kien involut magħhom. F'dan il-ħin fl-awla kien hemm kommozzjoni sħiħa b'numru ta' persuni bdew jgħidu li l-aħwa De Giorgio ma setawx il-kelmu lill-qraba ta' Daphne Caruana Galizia. Għal-ħabta tas-7 tal-ġimgħa fil-għaxija iż-żewġ aħwa ttieħdu taħt sigurtà stretta lejn il-faċilità korrettiva ta' Kordin sabiex jiskontaw l-40 sena priġunerija kull wieħed wara li ammettew il-ħtija għal 6 każi ta' akkużi fosthom ta' omiċidju, il-kawża tal-esplużjoni li wasslet għal qtil, il-possess ta' esplosivi u l-konfoffa bil-ħsieb li jitwettaq qtil. Apparti dan huma jridu wkoll iħallsu l-ammont ta' 42,930 euro kull wieħed. Brabta ma' dan il-każ ta' omiċidju hemm 3 persuni oħra li għadhom ridu jgħaddu ġuri. Dawn huma n-negozjant Jorgen Fenech kif ukoll Robert Aġus u Jamie Vella li jinsabu akkużati li kienu huma li provdew il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. Lura fi frar tal-2021 Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu kien ammetta kompliċità fl-assassinu tal-ġurnalista qabel għadda ġuri u kien ikkundannat pjena ta' 15-il sena wara li huwa kien għen lill-pulizija fl-investigazzjoni ta' qtil ta' Caruana Galizia. Apparti dan Muscat kien ta' informazzjoni utli biex jissolva il-każ tal-avukat Carmel Kirkhope li kien inqatel lura fl-2015. Il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia nqatlet brutalment f'karozza bomba quddiem ir-residenza tagħha fil-Bidnija 5 snin ilu, preċiżament fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Splużjoni li jeżżet mhux biss il-pajjiżna iżda wkoll id-dinja.